It-Tribunal tal-Knisja f'Għawdex iċċaqlaq għal post ieħor qed jopera b'faċilitajiet aħjar mill-binja tal-Lumen Christi Media Center fil-Belt Victoria. Mal-Vigarju Ġudizzjali it-Tribunal għandu 5 imħalfin oħra, kollha saċerdoti u persuni oħra f'karigi differenti fosthom psikologi. Ħidmet it-Tribunal Ekklesjastiku hija assoċjata l-aktar ma' kawżi ta' nullità ta' żwieġ bl-aktar komuni bbażati fuq irresponsabilità jew immaturità għaż-żwieġ. Il-faċilitajiet il-ġodda tat-Tribunal ġew inaugurati mill-Isqof ta' Għawdex. Monsignor Anton Tewma kummenta li filwaqt li hawnhekk tingħata sentenza, l-iskop ewlieni tat-Tribunal huwa li jfejjaq il-ġrieħi u d-diffikultajiet ta' relazzjonijiet fir-realtà ta' żwieġ u jara li persuna timxi l quddiem fil-ħajja fosthom b'relazzjoni oħra. Stedina għal daw kollha li jixtiequ jirregolarizzaw iż-żwieġ tagħhom biex ma jaqtgħux qalbhom, ma jibżgħux u jagħmluh kemm jista' jkun javviċinaw malajr lill-personell tat-Tribunal biex ikun jistgħu jagħmlu l-mixja tagħhom. Xi ħaġa oħra wkoll li aħna li tajjeb li nsemmu hi li l-ispejjeż li ħafna drabi huma assoċjati ma' sentenza tat-Tribunal fejn jidħlu il-każijiet tal-familja mhumiex kbar. Forsi ħafna drabi iktar il-fama li hemm spejjeż kbar, però fil-fatt mhumiex kbar. Kompla jgħid li l-Knisja tgħin ukoll f'każi fejn persuna ma tkunx tista' tħallas minħabba ċirkustanzi partikolari. Is-sena li għaddiet fit-Tribunal tal-Knisja f'Għawdex daħlu 16 il-kawża ta' nullità ta' żwieġ li sal-lum ġew deċiżi kollha. Mill-bidu ta' din is-sena daħlu 10 kawżi u s'issa ġew deċiżi 2. It-8 kawżi li jifdal jiffurmaw it-total ta' kawżi pendenti quddiem it-Tribunal billi m'għandux pendenzi minn snin oħra. Il-Vigarju Ġudizzjali, Monsignor Joe Zammit, qal li b'mod ġenerali kull każ fit-Tribunal mhuwiex itul aktar minn sena. It-18 il-kawża miftuħa mill-bidu tal-2023 u li ngħataw sentenza kollha irċevew in-nullità. It-Tribunali tal-Knisja jittrattaw ukoll każi ta' saċerdoti li jħallu l-Ministeru u kawżi ta' beatifikazzjoni. L-istess binja tat-Tribunal qed tilqa' uffiċċju ġdid tal-Kummissjoni tas-Safeguarding tad-Djoċesi ta' Għawdex.